Għajnuna ġdida għal koppji li adottaw. Ġenituri li waqfu jaħdmu biex irabbu l-tfal adottati se jingħataw Child Adoption Credits. Dan tħabbar mill-Ministru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali Michael Farrugia li fisser kif din miżura li se toffri lil ġenituri adottivi l-istess drittijiet ta' ġenituri naturali. Dawn il-credits se jwasslu biex għal 4 snin fejn il-ġenitur ikun waqaf jaħdem ikollu l-bolla koperta mill-Gvern. Meta persuna twellet, ħafna drabi ġili jitlu għax-xogħol u ġili idumu perjodu ma jidħlu għax-xogħol. Il-Gvern għal dawk il-perjodu li wieħed ma jkunx daħal għax-xogħol jagħmel tajjeb billi iħallas il-bolla ta' dik il-persuna illi tkun weldet. Ħankun qegħdin nagħmlu l-istess ħaġa fejn għandu x'jaqsam ukoll l-adozzjoni. L4 snin jibdew jgħoddu mid-data li tfal ikunu adottati uffiċjalment u dawn jistgħu jittieħdu fuq perjodu ta' mhux aktar minn 6 snin mid-data uffiċjali tal-adozzjoni. F'każ ta' diżabilità l4 snin credits jittieħdu fuq perjodu ta' 10 snin minn meta it-tfal ikunu adottati uffiċjalment. Din mhix l-unika inizjattiva li ħall-Gvern favur ġenituri li adottaw. Kien propju fi żmien il-leġislatura li dawn il-ġenituri bdew ikunu intitolati l-lif tal-maternità u l-benefiċċju tal-maternità. Intant mill-bidu ta' din is-sena ġew konklużi 7 adozzjonijiet, 3 mis-Slovakkja u 4 mill-Indja. Sar ukoll il-proċess fejn 30 tifel u tifla tqabblu ma' ġenituri prospettivi Maltin biex hekk kibret it-tama ta' ġenituri prospettivi Maltin. Dan fl-istess waqt li d-diskussjonijiet għadhom għaddejjin biex ikunu identifikati pajjiżi oħra minn fejn jistgħu jsiru l-adozzjonijiet. Għaddejjin b'diskussjoni ġie ftaħna pajjiżi oħrajn fejn l-aġenziji privati jistgħu jagħmlu komunikazzjoni ma' dawk il-pajjiżi ħalli jġibu tfal minn hemmhekk adottati u għaddejjin ma' diskussjoni ukoll ma' diversi pajjiżi oħrajn fejn hemmhekk ikun possibbli li ma li nikkonkludu aġenziji privati jistgħu jidħlu ma' daw il-pajjiżi ħalli nġibu tfal minn hemmhekk. Għadda biex ma nsemmix ukoll żewġ pajjiżi oħrajn il-Vjetnam u l-Kambodja fejn l-aġenziji privati huwa possibbli għalihom li jkun jistgħu japplikaw ħalli kemm huwa possibbli wkoll jiġu tfal minn dawk il-pajjiżi.